Nil-katekezi xtaqt nirrifletti fuq ftit aspetti dimensjonijiet tal-avvent, il-miliet, anka biex jgħinuna niċċelebraw ngħixu dan iż-żmien hekk partikolari li aħna bħala Ansara qegħdin ngħixu. L-ewwel ħaġa xtaqt inħarsu ftit lejn il-figura ta' Marija, li l-personaġġ ta' Marija fi żmien l-avvent u l-miliet kif jista' jkun ta' dawla lina ħalli idaħħalna fl-ispirtu vera ta' dak li aħna nkunu qegħdin niċċelebraw bħala Ansara. Hekk naħseb Marija waħda mill-affarijiet sbieħ illi turina, forsi ma tantx jekk inħarsu lejha b'dan mod, Marija qiegħda f'kontinwità fl-istorja tal-poplu Ludi, fl-istorja tal-salvazzjoni. Marija għandha post ħafna preċiż u partikolari. Alla kien ilu jagħmel diversi wediet permezz tal-profeti li kellu jibgħat il-Messija, u propju f'Marija bint Sion insibu din il-persuna illi permezz tagħha sejrin iseħħu dawn il-wediet, u għalhekk il-Madonna tinstab f'kontinwità mal-personaġġi tal-Antik Testament li se jdaħluna issa f'din l-era ġdida, l-era tal-Messija. Però il-Madonna eżistijej mhux biss turina illi f'bina Ġesu il-wediet tal-Antik Testament sejrin iseħħu, Marija turina anka wiċċ ħanejdu hekk ġdid li mhux ġdid huwa moħbi li qed jiġi rivelat ta' Alla. U dan huwa propju fil-fatt li turina li l-iben ta' Alla permezz tagħha u l-qawwa tal-Ispirtu isir bniedem. U nixtieq li nħarsu lejn dan il-misteru tal-inkarnazzjoni ftit lilin minn mod sentimentali, popolari, devozzjonali li ngħidu niċċelebraw pereżempju il-birthday ta' Ġesu. Ċertament il-miliet huwa ċelebrazzjoni ta' twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Però naħseb il-miliet huwa realtà wis iktar profonda minn hekk. Illi kieku kellna sempliċement nieqfu fuq ċelebrazzjoni ta' twelid, issa qed tiċċelebra l-birthday tiegħek, jew l-birthday tiegħi, jew l-birthday ta' ħabib tiegħek, jew l-birthday ta' xi ħadd li int tammira. Jekk fuq Ġesu nifqu sempliċement hekk, naħseb inkunu mfaqru bil-kbir it-tifsira vera ta' dak li aħna niċċelebraw. Wis iktar minn birthday aħna niċċelebraw il-mod kif Alla jidħol fl-istorja tal-umanità. Li Alla jsir parti minn din l-istorja meta f'ibnu Ġesu isir parti mill-umanità. U allura it-tħejjija l-miliet hija tħejjija biex aħna nħarsu niċċaraw ftit fina nfusna x'inhi l-viżjoni ta' Alla. Għaliex il-miliet se jagħtina viżjoni ta' Alla illi forsi, u mhux forsi imma żgur, hija differenti minn viżjoni li minn mhux Nisrani għandu ta' Alla. Hija l-fidi nisranija tagħna biss li tgħinna narfu dan il-misteru tal-imħabba u l-ħnina tal-Alla li l-ben tal-Alla jsir bniedem wieħed fostna. Fl-ebda reliġjon oħra ma nsibu din ir-realtà, ma nsibu din il-verità. Tiddistingwina kompletament mir-reliġjonijiet kollha. U allura eżisti importanti li aħna nifhmu li qed nitkellmu dwar ir-realtà ta' Alla, dwar il-persuna ta' Alla li mbierek eżistijej. Il-miliet maħniex nitkellmu minn personaġġ storiku, minn personaġġ popolari, minn personaġġ ta' fama, minn personaġġ li qed imma mal-ammirazzjoni tagħna, imma qed nitkellmu minn realtiet iktar profondi, qed nitkellmu mill-mod kif Alla jiġi jirrelata, jidħol f'relazzjoni mal-bniedem. U Marija hija l-ewwel waħda illi tilqa din ir-rivelazzjoni ta' Alla, illi tidħol f'relazzjoni ma' Alla f'din id-dimensjoni tiegħu li Alla jitwaħħad isir ħaġa waħda, isir parti mill-umanità. U din eżistijej din ir-realtà il-ġenna nistaqsu mistoqsijiet oħrajn fil-qalb tagħna.
kemm aħna verament naraw il-mulej bħala parti mill-ħajja tagħna u mhux lilin mill-ħajja tagħna. Xi drabi nuħu l-impressjoni li uħud jirraġunaw li jemnu f'Alla li ħalaq id-dinja imma donnu Alla ħalaq id-dinja sta timxi waħedha. Imma ma jemnux li Alla jidħol fl-istorja tal-bniedem, li Alla biex ngħidlek isir pellegrin magħna, li aħna pellegrini fuq dil-art, li l-mulej jiġi jimxi magħna, jidħol fl-istorja tal-ħajja tagħna, ma jibqax barra minna imma jsir parti minn din l-istorja. Forsi jekk dettal ħelu sabiħ ħanejtek min jaf kieku kellna nsibu il-rekord saċ-ċensiment li jagħmel Kirinu fi żmien li twieled Sidna Ġesu Kristu, hemmhekk insibux il-kitba l-firma ta' Ġuseppi u Marija u forsi hemm xanka miktub illi Marija kienet ilha b'din it-tarbija f'ġifomma biex nurikom kemm Sidna Ġesu Kristu sar wieħed minna fl-istorja. Li meta l-istorja kollha qed tiġi maduda, l-umanità qed tiġi maduda, li bentalla f'ġuf Marija jiġi madud mhux sempliċement u biss bħala Alla, imma li bentalla jiġi madud bħala wieħed mill-umanità. U din eżistijaj titftinna din ir-realtà kemm aħna għandna qalbna miftuħna u nemmnu li Alla hu magħna, it-tifsira profonda tal-Emanuel, Alla magħna, li għandha tonalità tant qawwija fi żmien tal-miliet li aħna niċċelebraw. Ma mhux biss Alla li huwa magħna għaliex 2000 sena ilu sar bniedem. Jekk aħna fil-ħajja ta' kull wieħed minna aħniex verament nagħmlu din l-esperjenza li Ġesu huwa magħna. Li jgħidlek Alla ma telqikx waħdek. Anke jekk inti għaddej mumenti biss fil-ħajja tiegħek. Anke jekk qed jagħmlulek ħajtek infern li tgħix ta' nisrani fil-post tax-xogħol, fil-ħbieb, id-dar, fis-soċjetà ċivili. Inti m'intix waħdek. Donnu aħna l-bnedmin għandna din il-biża li nkunu waħedna u Alla u l-konsolazzjoni vera tagħna li aħna maħniex waħedna, Alla jibqa' magħna. Dik f'San Mattew għandna din il-verità fil-bidu tal-Vanġelu li fil-misteru tal-inkarnazzjoni Alla huwa magħna. Ġesu meta jitla s-sema u jagħti il-missjoni lill-apostli tiegħu jerġa' jtenni din il-weda jiena magħkom dejjem u sal-aħħar ta' żmien. Alla hu l-Emanuel, hu Alla magħna. U jew eżisti forsi jekk nħossuna b'xi mod il-bot minn Alla, jew nħossu b'xi mod il-Alla l-bot minna. Ejju ma nibnux il-fidi tagħna fuq il-ħass, imma nibnu fuq dak li tgħidilna l-kelma ta' Alla. Għax din il-fidi eżisti, fidina San Pawl il-fidi tiġi mismieħ u mismieħ tal-kelma ta' Kristu. U jekk il-kelma ta' Ġesu tgħidilna li Alla huwa magħna, allura inħossu x'inħossu, naħsbu x'naħsbu, tgħidilna x'tgħidilna d-dinja, jgħidulna x'jgħidulna l-ħbieb, jikdeb kemm jikdeb ix-xitan f'ħajjitna, il-verità kienet jew tibqa' li Alla huwa magħna. U nixtieq nżid biċċa magħha. Li Alla mhux biss huwa magħna ma Alla hu man-naħa tagħna. Għax drabi niltaqa' ma' persuni li jaħsbu illi Alla hu preżenti, però huwa kontra tagħhom, mhuwiex man-naħa tagħhom. Alla eżisti hu favur il-bniedem, mhuwiex kontra l-bniedem. Xi drabi llum fil-kultura tagħna issu tidħol din l-idea li ma ngħiduhiex bil-kliem imma fl-aħħar mill-aħħar jekk tfisser li jekk ikollok il-Ġesu f'ħajtek, jekk ikollok il-Sidna Ġesu bħala Situ Salvatur tiegħek, donnu kien se tiċċaħħad minn xi ħaġa li tagħmlek bniedem. Donnu jekk Alla huwa f'ħajtek kien se ssir inqas bniedem. Naħsbu li għaliex nimxu wara Ġesu ħanitilfu xi ħaġa mill-libertà tagħna. Mentri l-verità hija bil-maqlub eżisti. Aħna niskopru aktar minn aħna bħala bnedmin fid-daw ta' Kristu li sar bniedem. Aħna ngħixu l-libertà tagħna b'mod sħiħ jekk nankrawha fil-libertà li hija Alla. Alla li hu mħabba allura neċessarjament Alla li hu libertà. U maqdin miegħu aħna nsiru mħabba u aħna nsiru libertà. Eżistijaj. Mhux vera li jekk ikonna l-Kristu f'ħajjitna aħna se niċċaħdu minn dak xi ħaġa ta' minna bnedmin, ħankunu inqas minn bnedmin. Aħna nsibu l-milja tal-umanità tagħna fil-persuna għażiża u adorabbli ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-figura ta' Marija
mhux biss turina din il-verità kemm Alla huwa qrib tal-bniedem, però turina anke l-mod kif Alla jidħol fl-istorja tal-bniedem. Marija turina kif Alla jidħol fis-skiet, fis-silenzju, mingħajr daq ta' trombi, mingħajr lajjat u l-istorbju. Għal 9 xhur Marija ġor din il-preżenza ġewwa fiha. Il-mulej ma jiġix b'ħafna fanfarunati, b'ħafna xew, imma jidħol f'sempliċità, f'sempliċità ta' ħajja, familja f'Nazaret. Alla l-imbirek jiġi jirrivela lilu nnifsu fil-persuna ta' ibnu. Forsi llum il-ġurnata eżistijaj meta aħna nitilfu il-ħajja sempliċi, il-ħajja ordinarja, il-ħajja ta' kuljum. Meta aħna niġru dejjem wara dak li hu spettakolari, soprannaturali ta' barra minn hawn anke fil-vidi tagħna. Faċilment li aħna nitilfu eżistijaj il-preżenza ordinarja ta' Alla fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minna. Faċilment li aħna nfittxu l-Alla b'mod li hu mhux preżenti u nitilfu l-mod kif hu preżenti. Bħalma in-nies orrif dak li aħna jgħidulhom islaten maġi kellhom bżonn din l-istilla li tigwidhom u toħodhom fis-sempliċità, mhux fil-palazz ta' Erodi, ma kellha toħodhom fis-sempliċità tal-familja ta' Nazaret. Aħna wkoll noqogħdu attenti li ma npurvawx infittxu lil Alla f'ħajjitna f'affarijiet bombastiċi, f'affarijiet kbar. Imma l-bżonn li niskopru l-Alla fl-affarijiet żgħar fil-ħajja ta' kuljum. Però Marija turina li biex aħna niskopru l-Alla fil-ħajja ta' kuljum, Marija tfakkarna dak li f'dan iż-żminijiet hija tgħid l-Elisabetta li għadha ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tagħha. Iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu li iċ-ċokon ta' Marija tfakkarna li biex aħna niskopru dan l-Alla fil-ħajja ta' kuljum, fis-sempliċità, fis-skitu s-silenzju. Irridu nikkonvertu billi nsiru ċkejknin. Ġesu darba minnhom jgħidilna li jekk aħna ma nsirux bħat tfal iż-żgħar, żgur, mhux forsi, żgur, ma ntlux fis-Slat Alla. Huwa kliem Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew. U eżisti l-ewwel ċkejkna tas-saltna hija Marija, li Alla jħares lejn iċ-ċokon tagħha u fiċ-ċokon tagħha Alla jiġi jammar fiha. Marija hija kona hija meralina ta' x'ġifieri aħna fil-avvent u fil-miliet aħna nsiru ċkejknin, aħna rridu niċċekknu biex niskopru dan Alla li huwa ċkejken. Meta morru qudiem il-prasepju u nħarsu lejn it-tarbija ta' Betlem, inħarsu lejn Ġesu tarbija, forsi waħda mill-affarijiet li tittitla fil-qalb tagħna mhijiex il-ħasra u l-miskin ta' Ġesu fil-kesħa fl-ar. Imma Ġesu tarbija huwa provokazzjoni għalija u għalik. Jekk jiena wint quddiem Alla, aħniex lesti li nsiru din it-tarbija. Aħniex lesti nitwildu mill-ġdid. Mhux kif saqsa Nikodemu billi nerġgħu neħlu f'ġufomna, imma mill-ilma u mill-Ispirtu Santu. Allura sistijaj il-miliet huwa mument ta' konverżjoni. Mhuwiex konverżjoni mill-ħażina tajjeb, imma konverżjoni li jiena nitallem insir ċkejken, hija konverżjoni evanġelika aktar profonda, li jiena nsir persuna li niddependi fuq Alla fil-ħajja tiegħi. Li jiena nsir persuna li nfittex l-Alla fis-sempliċità, li jien ma nitħawwax fl-erf tad-dinja, għaliex Alla għandu l-erf ta' ċkejknin li hu jorħlilhom, l-erf li rċivit Marija li femet il-misteru li kien qed jiġri fiha kien opra ta' Alla mhux għalija ma l-umanità kollha, li jitkellem dwar dan Alla li jiċċekken, li jumilja lilu nnifsu biex isir ħaġa waħda mal-bniedem. Imma wkoll il-bniedem li tisir ċkejken biex ikun jista' jilqa' dan il-misteru ta' Alla. Għalhekk Ġesu darba minnhom jgħid infaħrek mis-sirsi tis-sema u l-art għax int ħbej dawn l-affarijiet mill-orrief u rejthom mill-ċkejknien, iva missier għax lilek hekk għoġbok. Inti dan il-miliet tista' taraf minnu Ġesu jekk inti ċkejken u tħalli l-missier jirrivelalek il-Kristu. Għax Alla l-missier l-erf tiegħu li hu Kristu se jurih biss li ċkejknin, mhux lis-supervi u l-gbarat. U inti tista' tkun superf għax inti taħseb lejn xi ħaġa.
Inti tista' tkun superb għax taħseb li bl-istudju tiegħek, bit-talim tiegħek, inti tista' tifhem l-Alla. Inti tkun superb għax taħseb illi bil-ħidma tiegħek, bil-pożizzjoni tiegħek fis-soċjetà jew fil-Knisja semaj, inti taħseb li inti ħaġa, taħseb li inti ras kbira, taħseb li l-Knisja ma tgħaddix mingħajrek, taħseb li s-soċjetà ma tgħaddix mingħajrek, taħseb li jinsir talla xkejken. U dan miliet jibqa' vojt għalik. Għax Alla li xkejknin tsiri lilu nnefsu. U għandna bżonn neżisti nitolbu l-grazzja li nikkonvertu. Kif jgħidilna San Pietru li kien ħobbi tennija ħafna San Franġisk, nimxu fuq il-passi ta' Sidna Ġesu Kristu. U l-passi ta' Sidna Ġesu Kristu dal-miliet hija l-miliet ta' xkunija. Li inti tiċċekken fil-ħajja tiegħek. Li inti tinżam is-supervja li għandek. Li inti tinżam l-egoizmu tiegħek. Li inti tinsa lilek innifsek. Anka fil-Knisja eżistij, għax mimlijin bħafna supervja u egoizmu. Imma siru ċkejknin ta' Alla. Inkunu verament persuni umli. Inkunu il-fdal tal-poplu ta' Alla kif jgħidina l-profeta Sofonija u Zakkarija. Ta' jgħid inħalli fostok poplu umli mċekken. Nkunu dal-poplu umli u mċekken li qed jilqa lill-Messija, li qed jilqa lil Ġesu, billi aħna niċċekknu. Dan il-miliet eżistijaj u tħejjalih fl-avvent. Irtifakkarna anka meta nħarsu lej Marija, il-minrat Marija. Mela Marija laqet il-dan Alla fil-vizjoni ġdida vera ta' Alla. U Marija rat il-minrat. Marija rat il-maġi. Marija rat il-rajja li jiġu għanda biex jaraw il-Ġesu bina. ċe Marija hija l-ewwel waħda li tilqa lir-rajja wara l-aħbar li jagħtihom l-anġlu. Marija ssir dik li tilqa il-foqra ċkejknin, in-nisa marġenati, għax ir-rajja dak li kienu. Ir-rajja mhux noqogħdu nħodu pjaċir għalhom fil-presepju. Ir-rajji huma l-emarġenati ta' dak iż-żmien fis-soċjetà li l-anġlu jmur jażel lilhom, il-preferuti ta' Alla biex lilhom tingħata din l-aħbar tal-miġja tal-Messija fl-umanità. U l-Madonna hija l-waħda li tilqa lil dawn in-nisa marġenati, dawn li s-soċjetà qalbithom fil-ġemp. U din hija mistoqsija profonda lina. Aħna eżistijej, jekk verament qegħdin nilqgħu il-Ġesu kif Marija laqgħet il-Ġesu, qegħdin nilqgħu il-maħbubin ta' Alla, dawk li Alla jażel, iċ-ċkejknin tiegħu il-foqra li mwarbin, ir-refuġjat, dik il-prostituta, dak il-persuna marid, dik il-ġara li ħadd ma jrida. X'ipokrezija ta' miliet ħan iċċelebraw jekk dal-miliet se jsibna mifrudin minn xulxin. X'ipokrezija jkollna fil-Knisja jekk ħan iċċelebraw miliet b'ħafna lussu pompi u mbagħad minnu fqir, minnu batut. Ma nibżaw immissuh b'difrejna żgħir. Nibżaw naqsmu dan il-mument, mhux t-okkażjoni. Għax qegħdin nirriduċu l-Vanġelu għal redikolaġni meta nagħmlu pastorali tal-okkażjonijiet. Għax ġil-miliet niftakru f'tal-istitut, għax ġil-miliet niftakru fil-foqra, għax ġil-miliet natu l-hampers. Kemm ħandumu għaddejjin b'dil-pastorali, b'dil-ħidma ta' okkażjoni li ma tissarrafx f'bidla radikali fi stil ta' ħajja ta' nsara eżistijaj. Ħafna kliċes u klim fil-vojt il-miliet is-sena kollha ngħiduh dan iż-żmien li ma jfisser xejn fil-konkret. Eżistijaj, din hija l-bidla li għandna bżonn. Il-bidla li għandna bżonn. Li tibda minni u tibda minnek. U jekk inħarsu lej Marija, tispirana. Marija tilqa lil dawn il-persuni rajja maħabba Kristu. Int lil min se tilqa minħabba Ġesu f'dal-miliet. Ħatibqa' tilqa l-ħbib tiegħek? Ħatibqa' tilqa l-familjari tiegħek? Allura lik ħajott il-klim tal-Vanġelu li jgħid x'jiswilkom, mhux anke l-pagani jħobbu l-min ħobbhom, mhux anke l-pagani jistidnu l-min jistidinhom. Ħatmur tagħti ir-rigali l-min saf li ħajtek rigal lura. ħanibqaw għaddejjem b'dil-farsa? B'dil-farsa? Ma nsejħulux miliet jekk ngħixu b'dan il-mod eżistijej. Ejju nsejħulu kummedja. Ejju nsejħulu farsa, ipokrezija reliġjuża jekk hemm bżonn ukoll. Imma mhux miliet nisrani. Għax il-Vanġelu ta' Kristu f'dan miliet se jisfidak jekk inti tkun nisrani awtentiku li ma tkunx pagan. Li mhux ħadd istieden għal parti tal-miliet tiegħek il-min taf laħa jistiednek u tagħti rigal il-min jagħtik. Ġesu għalinna biex il-festi tagħna ma jkunux b'dan il-mod. Mela qed nagħmluhom dan il-mod maħniex nimxu fuq il-Vanġelu ta' Ġesu. Mhux nġibu ħafna skużi, għax skużi għandna kemm iridu. Il-Vanġelu huwa sfida għall-bidla.
għal-bidla li nagħmlu mhux l-għażliet tagħna eżistijaj, imma nagħmlu l-għażliet ta' Alla, li nagħmlu l-għażliet ta' Sidna Ġesu Kristu fil-konkret. U nħarsu lejn Marija li għażlet il-Alla b'mod radikali akkostlja anke San Ġuseppa kien se jifhimha. Madonna l-ewwel waħda qabel ma Ġesu qal illi jkunu n-nies ta' darkom stess li joħduha kontrikom minħabba fija. Il-missier kontra l-ibel kontra l-missier itellelkom il-qrati joħdukom u joqtlukom. Qabel ma Ġesu qal dan, Marija minħabba Kristu tgħixha, Ġuseppi stess ma jifhimiex. Min ta' ġewwa ma tiġix mifhuma. Aħna nagħmlu l-miliet dil-għażla radikali għal Ġesu, anke ta' ġewwa ma jifhmukx. Anke jekk ikunu martek u leżis uliedek. Nistgħu ndaħluha f'moħħna li l-familja ma tiġix l-ewwel jiġi Alla, l-familja tiġi t-tieni. Nistgħu ndaħluha f'qalbna u f'moħħna li Ġesu huwa verament fiċ-ċentru. Ġesu jiġi qabel żewġek, qabel martek, qabel uliedek. Ġesu jiġi qabel is-sejħa tiegħek tas-saċerdotu ta' reliġjuż. Ġesu jiġi li qabel kollox fil-Knisja maħbubin tiegħi. Qabel it-tiżżin, qabel festi, qabel dak kollu li aħna nagħmlu tajjeb u x'inhu, huwa kollu relevanti ħdej il-persuna ta' Kristu. Ħdejh ma joqgħod ħadtu xejn. Ħa nagħmlu dil-għażla radikali profonda mill-iqnet kif għamlitha Marija. U minħabba Ġesu lesti nagħmlu għażliet oħrajn radikali mhux speċjali favuri ċkejken u l-batut. Mhux li nibqgħu kollox barra minna. Imma bħal Marija li tiftaħ il-bib tad-dar tagħha, tilqa' għandha, tilqa' l-rajja, in-nies emarġinati u tilqa' slat immaġi. Nies li ma kinux parti mill-poplu ludi imma li qegħdin ifittxu l-Alla. Din hija sfida oħra irid ikollna dan il-milied. Ġesu ma ġiex għall-Knisja tal-qalba, Ġesu ġie għal kulħadd. Ġesu ġie għal kull bniedem. Aħna l-qalb tagħna dan il-milied se tinfetaħ għal kulħadd, jew ħanibqgħu klikek fil-Knisja. Jew il-Knisja ħad tkun klikka maqtuha mill-oħrajn. Irridu nagħmlu għażliet profondi għal Kristu, għażliet profondi għal min etibati u għażliet profondi anke għal min inqata' mill-Knisja. Anke għal min iħossu m'għadux parti mill-Knisja, anke għal min mhux Nisrani, għax Ġesu ġie għal dawn ukoll u Marija lil dawn ukoll laqet. Marija tilqa' l-Kristu, tilqa' r-rajja u tilqa' slat immaġi. Dawn illi qegħdin ifittxu f'dil tfittxija tagħhom. Għandna nies eżistijaj li nqatgħu mill-Knisja u mhux insara imma qegħdin ifittxu kemm għandna qalb miftuħa aħna bħala komunitajiet ta' nsara fil-Knisja f'Malta u f'Għawdex. B'mod personali kemm għandna l-qalb tagħna miftuħa għal dawn in-nies. Nifqu niġġudikaw u nsektsku u nitkellmu kontra min intelaq mill-Knisja u niftħu qalbna bħal Marija li tilqa' lil kulħadd għax kulħadd qed tifittex il-Ġesu fi żmien tal-milied. Il-maġi jtifittxuh biex jadurawh, ir-rajja jfittxu jaraw l-aħbar, Erodi jfittxu biex joqtlu. Minn dawk biss. Minn dawk biss. Il-Marija ma tilqax għax Erodi jispiċċa ma jmurx. Imma eżistijaj, aħna rridu nixbħu għal Madonna. Ejjew nħallu d-devozzjoni tagħna lejn Marija ma tissarrafx fil-li ngħidu 3 familjiet qabel ma norqdu qatt ngħiduhom. Għax kif ngħid min jitlob qabel jorqod, jispiċċa jorqod qabel jitlob. Però jew id-devozzjoni tagħna lil Madonna, mu speċjali f'dan il-milied, twassalna biex ninbidlu maħbubin tiegħi. U qed ngħidilkom dan minn qalb. Għax ma nistgħux aħna noqogħdu niċċelebraw milied, avvent wieħed wara l-ieħor, minn hawn ftit oħra nġebdew bir-randan ġew lajt u dan ikun sena wara l-oħra. U nibqgħu kif aħna, komdi, ħadd ma jiċċaqlaq f'xejn. Eżistijaj, din mhijiex irrida tal-għalina. Irrida tal-għalina hija qdusija kif jidilna tajjeb San Pawl, irrida tal-għalikom il-qdusija. U Marija hija l-ikona ta' il-qdusija. Ejjew nżommuha f'qalbna. Il-mara li tagħmel l-għażla radikali għal Ġesu, inse tagħmilha dal-milied. Il-mara li tagħmel għażla radikali għar-rajja li tilqaħħom minħabba Ġesu, in-nies maqtuwajn, inse tiftaħ qalbek għal dawk li s-soċjetà marġinathom, għal fqir il-batut. Marija tilqa' slat immaġi, dawk li ma kinux luti ma xorta tfittxu Kristu. Int bħal Marija f'dal-milied se tiftaħ qalbek beraħ għan-nies li nqatgħu mill-Knisja li mhumiex insara, imma f'qalbhom qed ifittxu xi ħaġa, qed ifittxu l-Alla, qed ifittxu l-verità li huwa Kristu. Jalla, Marija tkun din l-ikona li tmexxina biex ngħixu b'mod ġdid u radikali dan l-avvent u l-milied. Jekk nagħmlu dan il-mulej
jagħtina slim.